Illum ninsabu fil-laboratorju fejn isir ir-restawr u legatura tal-kodba u dokumenti. Miegħi hawnhekk ħanintroduċi lil Joanne illi se tagħtina it-tarif kollu li jitratta dwar din is-sezzjoni, is-sezzjoni tar-Restawr. Joanne, eżattament il-lan ta' din is-sezzjoni x'inhuwa? Ara, billi nibdew biex ngħidu li l-Bibljoteka Nazzjonali wieħed mill-għanijiet prinċipali tagħha huma l-preservazzjoni tad-dokumenti tagħha għal ġenerazzjonijiet li jiġu warajna. Allura importanti li dokumenti jkunu f'kundizzjoni tajba biex il-pubbliku jkun jista' jarahom. Fil-fatt hija prassi komuni anke barra minn Malta li Bibljoteki Nazzjonali jkollhom sezzjoni jew laboratorju ta' restawr u konservazzjoni. U aħna kburin li anke l-Bibljoteka Nazzjonali ta' Malta llum għandha laboratorju armat, għandha restawraturi kwalifikati li jagħmlu dan ix-xogħol biex bekk inti tkun tista' dejjem iżżomm il-kollezzjoni in-house u tagħmel ir-restawr li għandek bżonn. Sewwa. Issa, x'ikkawża l-ħsara lil dawn il-kodba u d-dokumenti? Ma ħafna l-fatturi li jikkawżaw ħsara fid-dokumenti. L-ewwel nibdew biex huwa it-trab u l-abra. Aħna l-arja tagħna sfortunatament għandha mimlija trab u li jiġri li l-abra tiġi depożitata fuq il-kodba u tagħmel ħsara. Mbagħad hemm l-elementi tan-natura. Ħafna drabi l-iktar li jagħmlu ħsara hija is-sħana, l-umdità u anke n-nuqqas ta' arja. Mbagħad ovvjament hemm il-famużi insetti li hija evidenti l-ħsara li jagħmlu għaliex dawn jieklu l-karta. Bażikament hemm żewġ tipi ta' insetti li l-iktar jagħmlu ħsara. Hemm il-kamla li tikol il-karta u tikol il-linka right through. Mbagħad hemm il-silverfish illi dik tħobb tikol il-qoxra, speċjalment jekk il-qoxra tkun magħmula mill-ġilda. Mbagħad fattur ieħor il-nuqqas ta' użu tal-ktieb jekk inti għandek ktieb li titfgħu fuq xkaffa u ddum ħafna ma tużah. Dan mingħajr ma trid qed tagħmillu ħsara x'qed jiġi depożitat it-trab fuqu, għandek nuqqas ta' arja, allura l-karta tisfar u l-insetti jagħmlu xalata minnu mbagħad. Sewwa, jistgħu jsibu xi ħaġa oħra x'jieklu dawn l-insetti u flok il-kodba. Ejja, ma hawnhekk għandhom jimlew żaqhom. U għandhom x'jieklu. X'i jsir qabel ma jibda l-proċessar ta' restawr allura? Mela daka proċess importanti ħafna li jgħidulu conditional assessment fej bażikament aħna nagħmlu studju dwar il-kondizzjoni ta' ktieb jew dokument li ħajjiġi rrestawrat. U hemm ħafna maqsum f'ħafna steps. L-ewwel nibdew billi nieħdu ritratti tal-kondizzjoni tal-ktieb kif inhi biex naraw x'tip ta' ħsara li hemm. Jittieħdu mbagħad ritratti tal-qoxra. Din importanti biex imbagħad inkunu nafu l-qoxra kif kienet ħalli meta jerġa' jiġi restawrat il-ktieb il-qoxra terġa' titwaħħal bl-istess mod. U mbagħad jinkiteb ir-rapport. Ir-rapport ikun fih informazzjoni dwar l-ewwel nett jekk il-ktieb jista' jiġi restawrat. Għaliex għax ġieli sfortunatament tant tkun ħsara kbira li jekk inti dan ħadd isfuljah ħadd tagħmel ħafna iktar ħsara milli diġà hemm, allura ma jkunx jista' jiġi restawrat. U mbagħad ir-rapport jgħid ukoll x'tip ta' restawr għandu bżonn, jiġifieri jekk hux manwali jew jekk hux ħajintużaw il-magni. U anke tingħata informazzjoni fuq it-tip ta' karta, jekk hix karta, jekk hix parċmina, jekk jistax isir ħasil tal-karta jew le. Dan jiġi ċertifikat mbagħad mill-conservators tagħna u fl-aħħar jiġi ċertifikat jekk jistax isir ir-restawr fuqu jew le. Kif isir dan il-proċess, mbagħad ikun jista' jibda il-restawr propru. Sewa, proset interessanti ħafna, laqqas qatt ma tobsor ix-xogħol kollu li jsir wara dan il-proċess u sintendi l-ħila tal-restawraturi tagħna biex ikunu jistgħu jagħmlu dan ix-xogħol.